Il-Milied huwa l-festa ta' dawk kollha li jħobbu. Dawk kollha li jimpurthom minħadd ieħor u li jridu jaraw il-ġid fil-familja tagħhom, lil dawk ta' madwarhom u lis-soċjetà. Dawn iż-żminijiet jgħinuna wkoll nirriflettu fuq it-tifsira tal-ħajja. Forsi l-ewwel skop tal-ħajja huwa li naraw ninapprezzaw u nirrispettaw lil kulħadd, miż-żgħir sal-kbir. Ir-rajja ta' Betlem kienu fost l-aktar nies skartati fis-soċjetà. Kulħadd kien iwarrabhom għax kienu jġorru fuqhom ir-rieħa tal-annimali billi dawn kienu jorqdu u jqumu magħhom. Madankollu huma ġew magħżula biex ikunu tal-ewwel li jirċievu l-akbar aħbar. Qiegħed nixtieqlkom ilkoll il-Milied it-Tajjeb u mhux sempliċement il-festi t-tajba għax kien it-twelid ta' Ġesù li saħħaħ id-dinjità umana li kull wieħed minna huwa ta' valur daqs lieħor. Nixtieq l-ewwel qabel kollox insellem lil dawk li għal xi raġuni jew oħra għadhom iħossuhom imwarba jew minsija fis-soċjetà tagħna. Lilkom b'mod speċjali eżist tiegħi irrid ngħidilkom li intom qegħdin f'qalbi u nwiedkom li nibqa' nagħmel minn kollox biex ma tibqgħux tħossukom skartati għax tindunaw li hemm min qiegħed jaħseb fikom u jara x'inhuma l-bżonnijiet tagħkom u jieqaf magħkom f'dak kollu li tkunu teħtieġu. Kull minuta rieda tajba jissieħeb miegħi f'dan il-ħsieb u jiena qatt miegħi fil-ħidma favur tagħkom għax waħdi ma nistax inwettaq dak kollu li nixtieq. Intu jien nistgħu naħdmu flimkien biex ħadd ma jitwarrab. Aħna rridu naħdmu b'saħħitna kollha biex ħadd ma jaqal lura. Hekk ġara marrajja. Illum fid-dinja kollha f'din l-akbar festa li tagħmel l-umanità ma jintramax preseppju li ma jkunx fih ir-rajja. Ir-rajja ma baqgħux imwarbin u minsijin. Id-dinjità ta' dawn in-nies sempliċi ġiet mogħtija lilhom għax din id-dinjità ġejja mill-fatt li huma bnedmin daqs ħadd ieħor u xejn anqas minn ħadd ieħor. Hekk kien jistħoq ilhom u jixerq ilhom kif jistħoqlu u jixraqlu kull maħluq. Irridu naraw li s-soċjetà tagħna tkun ġusta. Irrid li nwettqu maż-żgħir u l-minsi bħalma seħħ marrajja li kull wieħed jingħata l-attenzjoni li jixraqlu u jistħoqlu għax kull wieħed huwa daqs ħadd ieħor u ħadd ma huwa u għandu jħossu inqas minn ħadd. Id-dinjità umana li hija s-sies tal-ġid komuni tal-umanità trid tkun il-qalb u għalhekk il-ħajja tal-politika. Id-dinjità umana tfisser li kull persuna, kull ċittadin fis-soċjetà tagħna għandu valur speċjali. Ħadd ma għandu jitħalla barra, ħadd ma għandu jaqal lura, ħadd ma għandu iħossu inferjuri. Id-dinjità ta' kull wieħed u waħda minna tissarraf fil-fatt li kull ċittadin iħossu stmat u rispettat u jkollu s-serħan tal-moħħ. Dak li għandu bżonn biex jgħix ħajja li tixraqlu, jingħata lilu bidritt u mhux b'favur. Li xi ħadd jittallab biex isir favur miegħu u jingħata dak li għandu bżonn jmur kontra id-dinjità umana tiegħu. Dak li għandek bżonn għandek dritt għalih u ma għandekx toqgħod tittallab biex jingħatalek. Id-dinjità umana tfisser li s-soċjetà tagħna ma tkunx soċjetà ta' favuri, imma soċjetà ta' drittijiet u obbligi. Ma tkun soċjetà li biex nieħu dak li għandi bżonn irrid inħallas bil-vot tiegħi u saħan sitra anke dak tal-familja tiegħi. Jekk u meta jiġri hekk jintilef kull sens ta' demokrazija, tiġi mdajfa l-libertà tal-individwu u tkun qed tiġi imnezza id-dinjità umana. Ix-xewqat sbieħ tiegħi lilkom f'dan il-Milied ta' din is-sena, ħsibt li jkunu mżewqa bl-awgurju li f'pajjiżna kulħadd jimxi b'rasu merfugħa għal fuq, b'dinjità għax iħoss li huwa stmat u rispettat, għax ħajtu hija assigurata u l-ġejjieni tiegħu qed jinbena fuq bażi soda f'din l-art ħelwa l-omm li tatna isimha. Nistieden il dawk li diġa qegħdin fuq quddiem biex jaħsbu wkoll fl-oħrajn. Għax is-sigurtà
u l-hena tagħhom tiddependi mis-sigurtà u l-hena ta' kulħadd. Nimxu kemm nimxu l-qudiem jekk mill-ġid u mit-titjib tas-soċjetà ma jgawdix kulħadd sal-inqas wieħed ma nkunux nistgħu ngħidu li għandna pajjiż b'saħħtu. Jinnawgura li kollna tassew pajjiż ħanin fejn ħadd u ħadd ma jkun jonqsu xejn. Il-Milied it-Tajjeb lilek u lil dawk kollha li inti toss. Il-Milied it-Tajjeb lil kulħadd.